Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun jinsab lest għal maratona annwali ta' ġbir ta' fondi għal Partit Laburista. Is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis qal li l-maratona se tibda fl-4 ta' wara nofsinhar u se tinkludi bosta attivitajiet għal familji Maltin u Għawċin. U għazit jgħid li din is-sena l-avveniment li għandu lan li jkun ta' sosten għal ħidma sewja li jwettaq il-Partit Laburista se jieħu xejra differenti mis-snin preċedenti. Bħal ta' kull sena għandna maratona ġbir ta' fondi, din is-sena qiegħda ssir f'ambitu differenti, ambitu fejn għandna elezzjoni ta' mexxej, il-bieraħ kif kulħadd jaf ingħalqu n-nomini u għaldaqstant ħajkonna anke slot fejn ħajkunu tiġu intervistati iż-żewġ kontestanti għal mexxej tal-Partit Laburista. U ħeġġeġ lill-pubbliku biex tul il-maratona jżur iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jagħti d-donazzjoni tiegħu waqt li jsegwi l-ispettaklu li jkun għaddej. Fakkar ukoll fil-ħidma li trid isir biex tul is-sena d-dieħla jitfakkar l-ewwel ċentinarju tal-Partit Laburista. Partit Laburista biex jopera għandu bżonn ammont kbir ta' fondi biex jagħmel id-day-to-day running tiegħu. Apparti minn hekk, is-sena d-dieħla għandna anniversarju importanti, il-Partit Laburista ħajkun qed jagħlaq il-100 sena tiegħu mitwaqqif u ħajkonna numru ta' attivitajiet li ħankunu qed norganizzaw. Il-maratona se tixxandar fuq l-istazzjon 1 fejn mill-kumdita ta' darhom it-telespettaturi jistgħu jsegwu din l-attività waqt li jagħtu l-għajnuna tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.